Ir-raġel Malti li miet fl-Indja wara li kien pożittiv għal COVID-19 ġie kremat f'Delhi is-Sibt filgħodu, ġurnata biss wara li tilef ħajtu hekk kif kien se jiġi evakwat b'mod mediku lejn Malta. Ivan Barbara ta' 47 sena miet nhar il-ġimgħa wara li żviluppa diversi komplikazzjonijiet. Il-pjan kien li hekk kif jasal Malta ikun iżolat u jingħata trattament fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei. Iżda sfortunatament huwa tilef ħajtu ftit ħin biss qabel beda dan il-vjaġġ. Martu Rozen u tarbija li għadha kemm ġiet adottata mistennija jirritornaw Malta il-ħadd filgħodu. Ftit wara l-mewt tiegħu ġie deċiż li Barbara jkun kremat fl-Indja peress li l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa tistipula li l-vittmi tal-COVID-19 għandhom jiġu midfuna jew kremati mal-ewwel. Sfortunatament il-kremazzjoni ħabtet ma' 19 l-anniversarju tat-tieġ tal-koppja.